Il-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit qed jinsisti li kien iż-żagħżugħ li ġie arrestat bi żball Daryl Luke Borch li avviċina liċ Chief of Staff tal-Ministru Manuel Mallia biex ikellmu dwar il-każ li qed jiġi investigat mill-Bord tal-Pulizija. Silvio Xerri m'għaddejjaq xejn jiltaqa' mal-vittma minkejja li suppost għaddejja inkjesta indipendenti dwar dan il-każ li fih tressqet persuna b'oħra l-qorti wara li l-istess persuna nżammet arrestata jumejn għal xejn. Kien waqt il-programm Iswed fuq l-Abjad immexxi mill-avukat Frank Psajla fuq Net Television li l-Kummissarju tal-Pulizija tkellem għall-ewwel darba fil-pubbliku dwar dan il-każ li qajjem kontroversja kbira. Kien il-persuna inkarigat, ċewe Daryl Borch li kkuntattja l-Ministeru u li ħamjaw l-Zambi bħala persuna ta' fiduċja. Dawn mhux sempliċement qed ngħidhom jien, dawn qed ngħidhom wara li ġew konfermati tramite il-phone logs li ovvjament nafu min ċempel lil min l-ewwel. Wara din id-dikjarazzjoni dan l-istazzjon bat numru ta' mistoqsijiet li għadna bla risposta għalihom lill-Kummissarju tal-Pulizija. Fost l-oħrajn staqsejnieh li ma' artiklu tal-Liġi ta' Malta jippermettilu jitlob kopja tal-logs tat-telefonati li saru f'dan il-każ. Staqsejnieh ukoll li ma' reat li jġustifika l-ordni tiegħu li jingħata kopja tal-logs tat-telefonati. U tlabnieh ukoll jibatilna kopja tal-logs tat-telefonati kollha li saru bejn l-4 persuni involuti f'din il-kwistjoni. Jiġifieri Silvio Xerri, Charles Attard magħruf bħala Zambi, Daryl Luke Borch u l-Ispettur Elton Taljana li għamel referenza għalih il-Kummissarju fl-istess intervista fuq Net Television. Qabel il-Chief of Staff, il-persuna ħanadlek investigata kienet diġà resqet lejn l-istess xut u kelmitu. Mela dan ix-xut Sur Borch kelmu il-persuna l-iktar li qed jidher fil-medja. U dan il-persuna tant ħassu uncomfortable illi mar Ministeru u rrid ikellem il-Ministeru. Fi kliem ix-Shadow Minister għall-Intern u Sigurtà Nazzjonali Jason Azzopardi, permezz ta' dawn id-dikjarazzjonijiet il-Kummissarju tal-Pulizija ikkontradixxa lilu nnifsu. Fi minnhom qal pereżempju illi dan iż-żagħżugħ Borch ma kienx xut quddiem il-Police Board quddiem l-inkjesta. Fl-istess nifs jgħid illi xi ħadd dan l-ispettur avviċina lil dan iż-żagħżugħ biex jinfluwenza x-xhieda tiegħu. Kien jew ma kienx xut dan iż-żagħżugħ Borch. Aktar tard fl-intervista fuq Net Television il-Kummissarju tal-Pulizija qal li l-Bord tal-Pulizija ma kellux għalfejn isejjaħ lil Daryl Luke Borch biex jagħti x-xhieda tiegħu. Il-Bord ma kellux għalfejn jisimgħu lis-Sur Borch għaliex il-Bord xogħlu kien li jinvestiga x'ġara fil-proċedura mal-Pulizija. Anke f'din iċ-ċirkostanza Jason Azzopardi jirrimarka li l-Kummissarju kienet jikkontradixxi lilu nnifsu. Ġifieri dinha tagħmel sens illi is-suġġett tal-istess inkjesta illi il-każ tiegħu tat lok għal din l-inkjesta ma jinstemax mill-bord li qed jagħmel inkjesta. Ħanġib eżempju forsi ftit iktar bażiku ħalli niftiem. Isna qegħdin ngħidu ejja mmorru nilagħbu logħba futbol mingħajr il-ballun, mingħajr il-futbol. Ma dan l-istazzjon Jason Azzopardi qajjem ukoll dubji dwar il-mod kif qed titmexxa l-inkjesta dwar dan il-każ u jistaqsi jekk b'dak li żvela l-Kummissarju tal-Pulizija l-inkjesta hix tassew indipendenti. Meta kummissarju jgħid li il-bord ma kellux jisma' lil dan ix-żagħżugħ Borch, ġib il-mistoqsija waħedha. Din l-inkjesta hija tassew indipendenti jew le? Din l-inkjesta mhux suppost hija inkjesta indipendenti, allura kif bliema dritt persuna u minnu sajt kont jien jgħid li l-bord għandu x'isma' lil dak ix-xut jew ma għandux isma'.